Min jipprova jgħaddi qisu romblu minn fuq kulħadd minkejja li jkollu min qed isejjaħ għad-dialogu u d-diskussjoni huwa arroganti. Dik hija s-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha llum. Dan huwa gvern li qed immexxi il-Prim Ministru Robert Abela, gvern arroganti li ma jinteressaħ minn xejn u minn ħadd għajr il-ftit tal-qalba. Mr. Speaker, f'dawn it-tliet leġislaturi ta' gvern laburista żgur li spikkat l-arroganza. Arroganza li taħdan il-Prim Ministru komplet tikber u mhux ftit. Bħal eżempju minn dan kollu jkun il-każ propju li qegħdin ngħixu f'dawn il-ġranet tal-Kummissarju tal-Standards. Għall-ebbusija ta' rasu se jibqa' għaddej u ma jinteressax illi jista' jumilja lill-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi quddiem il-poplu Malti u Awċi. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-Parlament it-tnejn wara nofsinhar meta fakkar kif fil-każ tal-Kummissarju tal-Standards u tal-Ombudsman il-Partit Nazzjonalista kien ilu żmien twil joffri li tal-ħbiberija u jitlob dialogu ma' Robert Abela. Iżda tkaxkir tas-saqajn jikkonferma kemm Robert Abela ma jikkonsultax. Bernard Grech fakkar li l-karigi kollha f'pajjiżna huma importanti u li fihom għandu jkun hemm persuni integri u kapaċi u għalhekk il-Prim Ministru għandu obbligu li jikkonsulta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna l-sitwazzjoni preżenti fejn kollox jinsab imweħħel qed wassal biex kwalunkwe każ li jitressaq quddiem il-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika ma jiġix investigat u ma jkun hemm l-ebda deċiżjoni dwaru. Inqisu li l-kummenti tal-Prim Ministru Robert Abela li jrid ibiddel il-liġi dwar kif jinħatar il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika bħala antidemokratiċi u irresponsabbli intiżi biss biex ikissru l-istituzzjoni tal-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika. Bernard Grech insista li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet ċara sa mill-bidunet. Il-Partit Nazzjonalista iddikjara qbil mal-ħatra tal-Ombudsman, iżda mhux man-nomina għall-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Tantu hekk li l-Oppożizzjoni stess kienet talbet biex titressa mozzjoni biex Joseph Zammit McKean jinħatar Ombudsman fil-waqt li l-Oppożizzjoni appellat biex ikomplu d-diskussjonijiet biex jintlaħaq qbil fuq il-Kummissarju għall-Standards. Iżda il-Prim Ministru ried ikompli jagħmel ta' rasu. Fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-emenda terminazzjoni ta' tqala fejn qal li l-arroganza ta' Robert Abela komplit toħroġ fid-der meta s-sibt li għadda f'konferenza ġenerali tal-Labor u sfida lill-Oppożizzjoni sabiex tappoġġja l-emenda. Emenda li ngħatat lill-Oppożizzjoni ftit minuti biss qabel ma tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-Parlament. Dan huwa atteġġjament kundannabbli li kasbar l-elementi essenzjali tad-demokrazija u dialogu fuq ħwejjeġ ta' interess nazzjonali. L-emenda Prim Ministru stess qiegħed jipproponi għal-liġi qed jagħmilhom stess ballun partiġjan forum politiku tal-partit tiegħu stess. Bernard Grech qal li l-Gvern uża biss konferenza stampa dwar emenda importanti għal-liġi ta' pajjiżna bla ma pubblika l-iskrutinju tal-pubbliku u tas-soċjetà ċivili. Al kontrarju l-Oppożizzjoni se jiddiskuti l-emenda dwar it-terminazzjoni ta' tqala, imbagħad il-Partit Nazzjonalista jkun jista' joħroġ pożizzjoni ċara u informata. Issa għandna l-emenda fidejna. Hemm l-istrutturi tal-partit niddiskutuhom imbagħad niġu lura bil-pożizzjoni uffiċjali tagħna għax hekk jixraqlu il-poplu tagħna. Oppożizzjoni serja illi tixtar, tistudja imbagħad wara li tiddiskuti toħroġ bil-pożizzjoni. Desiree Grech, Net News.